Serta tajba nilqakom għal prime time illum 22 ta' Diċembru il-ġimgħa tal-Miliet. Ġimgħa interessanti għalina ta' prime time għax kuljum qiegħed nospita familji differenti. Illum miegħi għandi lill-familja Spiteri, Leontine, Mario l-Snits u Din. Hello! Hello! Xanna, Din, kif int? Tajjeb. Hello Leontine, hello Mario. Hello Win, grazzi tal-istedin. Is-sera ta' tajba kif intom? Tajbin, grazzi. Isma' Din, irridek tkun onest. Meta qallu lek li mistieden fuq il-programm, mill-ewwel aċċettajt li trid tiġi? Ma nafx, qallu li jek mill-ewwel. Ora. Ma kellux għażla. Il-bieraħ qallu li. Il-bieraħ qallu lek. Għax aħna s-surprises ma tonnux kmini, ħafna x'inkella jkun override bl-eċitament. Kont eċitat qabel ġejdin. Hija. Kontu. Kont, isma' Din, meta rmajtu tal-Miliet id-dar? Jidir li f-rawl ta' novembru, meta? Fil-biddu ta' novembru. Fil-biddu ta' novembru, ta' minn kienet, Leontine, li tarmaw kmini? Jien. L-ideja tijak? Jien ħafna qabel rid narmaw. Kien li jgħered, mill-biddu ta' ottubru kien li jgħered biex narmaw għal-Christmas, immaġina. Najli, gunajli, gunajli, gunajli. U kien baqalu novembru, minus 5 u minus 4. Umbat daqsek għalkom iċċedu? Atmar ma jtna daqsek kmini. Soltu, jinnaw ġima għabar. U għahna soltu. Għahna soltu. Narmaw miliet Christmas tru għada fil-salot. Imma dis-sena. Id-dadi ta' ni surprise kbira. U minna Christmas tru fil-kamra tijaj. Iġbri għanda Christmas tru fil-kamra tijaj? Ija. Wow. U għek bil-decorations kollox iġveri full-on del-Christmas tree. U għat li toqdu tarmaw il-Christmas tree, allura tisimaw music intom jew le? Tisimaw music. Disco Christmas songs. Disco Christmas songs. Disco Christmas songs. Għaxinna. Jkunu il-Christmas songs u dawk in-nies li kunu għamlu għamlu għam bil-disco. Naqra bil-disco. Għaxinna fil-ilma mu id-dad jħobbu reggae. Allura ħsibt li jdoqqu. Ħsibtom minn dak tip, eh? Le? Le. Disco. Isma, sibu na waħda ta' disco tal-Miliet. Le, mhux minn ta' dak. Laqas minn daw. Kif kienet? Le, fuq YouTube. U ġibt one hour Christmas songs ta' disco 2020. Unz. U int Leontine? Le, ħallejt għal ftit biex igawdu ju pjaċira. U d-daddi d-deva l-speaker, għastor dejt l-moħu. Le, mux jek. Mela, minn daw kif. Feliz Navidad from the bottom of my heart. Et nistona. Ma jimportax, ma intunajt li ma t-tejdin. Najena, Leontine, il-regali mgazurin? Ne. Wie, mamma. Ne, mhux imgeżurin. Uħut mixtrijin imma. Qegħdin. La, fil-final. Isma' Mar, allura mir-rigali kollha li tajta Leontine. Ġieli ħaċċi falsa stikka bir-rigali li tajta. Ġieli ħaċċi falsa stikka. Ma no. X'inhi falsa stikka? X'inhi falsa stikka? A stick who is false? Ma jaġob. Toy stick. Falsa stikka tkun. Meta tippjana li ħatamel xi ħaġa u tiġi ħażina. Ma sabejna fien dejja moġbuha. Issa jekk batnu wara mar it-tarmih ma naf. Le, tarmih naħseb żgur le. Le. Għalfejn tagħmel Leontine. Darba kont trajt li. Seta ħwejjeġ. U kienu xi żewġ sizes iżgħar milli jien. Fosthom kien hemm underwear vera sabiħ. Ta' kif ta' underpants ta' xewqa. Ma kellekx idea nsejta kont mar. Ejja ma tindenja tara naqra tikketta ta' xi ħaġa ta' taħt minnhom. Biex tara sej. Isma' Leontine imma l-Mario diffiċli biex tixtri lu rigal. Le daf xejn mu diffiċli. Vera, vera, easy. Nik kontenta b'kollu ġin. To, kemet nħu pjaċir, jisadok li moħi għal-dak. Jien nħu pjaċir imbewes il-kelb. Nħu pjaċir il-kelba. Isma, jek ikoll li bżonn xi dogi sitter nistaħalli ilek din. Għandek pets id-dar din. Għandi 10 fish ġo akwarium. Li jiena darba kellimtek fuq it-telefon u qed li kollha x'isimhom. Jew dawk tal-vaska. Kien x'isimhom. Dawk tal-vaska kienu submarina. Josefina. Goldfin 1, Goldfin 2. Bin number. Għaxe, mbat im Blackfin Gold. Mbat im l-oħra nsejt jisima. Tal-akwarium, dawk tal-pond li tisemmi. Tal-akwarium, tal-kamra tijak, xisimom?
Ma se mi domci a scuola, a scuola così bravo, non mi hanno forse. Quella l'estero, fatta... Ma se fatti uomini, non fatti risa di E' quella l'estero. E' quella l'estero che fatta la fonda. Fatti uomini, fatti tu, quella bdew jibgrida. Ja, wet jibbaxnu, jow. Fimni, fizmin il-Covid, hafna nisu, hafna farid, jibbaxnu, jibbaxnu. All right, Nelly, calm down, calm down. Has the tech day. Has the tech day. Calm down, calm down, Nelly. Mario, nar il-ġima, il-kċina fidej. L-ikla. Iwa, nar il-ġima, il-kċina fidej, min id-dajem fidej. Veru. Jina l-hop n-sajjar. Immek tradizjonali, dundjano, ek? Lex, dundjano. Organizzate, ci fermo rich not un batti naxel wara per esempio io io al collo c'è mal witch sta che la daf me l'awel l'awel bellit film kent tftakru leonti l'aktar li niftakar jiena l-ewwel rigal fil-miliet. L-lum qiegħtaw ma. L-lum għandna l-onor ngħidu li l-ewwel rigal qiegħtaw. It-totti dak. It-totti? It-totti! Konta f'bihdin inti da t-totti. Jew taf x'inhi l-istorja tiegħu din it-totti. Le, ħatejdilek il-mami ara x'inhi l-istorja tat-totti. Dak il-ewwel rigal li tani l-papa għall-miliet. Kien qiegħed ġo kaxxa kbira bħalma s-sena l-oħra jew ta' qabel għamillek surprise. Karti fih u kaxxi u jiena noħroġ dal-karti u l-karti mlejna l-karozza. Insomma, sa kemm ħareġ dak. Kemm kellek żmien le? Kif qed tidher fuq it-televixin hemmhekk li kienu deru sena qabel. Ġibuh bli serġa. Għannu li jom l-om n-mwiet. Xaturi. Eħ, għas-softoj, għas-softoj. Għalix ti dom iġibuh jirġa? Għax dak temmek li għat t-spiga fuq il-mami. Eħ, dak wara li għat fejgħu. Danu, danu, għara. Danu, t-toti. Danu, t-toti. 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 Mario, l-ewwel darba li l-tqajt mal-ġenituri tal-Leontine. Missira kibben dawk it-tradizzjonali, jek taf kif għat jispiegħalek li jismem bżont kum bil-aqal. Iwa, iwa, iwa. X'kien għallek? Di, meta kienet minn ajra Rusja u whatever, insomma, xinu, kienet titħol fil-disaw nofs. Xien flashraw nofs? Xien tħalti jena flashraw nofs? Le, għabri. Jena flashraw nofs? Wahdi? Xien tħalti jena flashra? Naqsil l-nofsija. Naqsil għal-ħin. Naqsil l-ħin. Ija, ma minn dak li... Kum, għaw, ma ndeċiċ ma tmurx minn luta tarta. Ma ndeċiċ għaz. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' kollagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarqudċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqla aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, anke speżjalisti prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Leontine, u l-ewwel ġurnata li ltqajt ma' ommu Mr. Mario, tiftakara? Iwa, niftakara. Konna qegħdin mixinhar id-dut innaħa ta' Surfside u aħna konet nippasseġġaw sejr indirezzjoni u ma kienu ġejn id-direzzjoni opposta u ltqajn hemmhekk innaħa ta' Surfside. U insomma kif tkellimna u daw kif telqu għatlu kemmu mażar il-mama u l-papa tiegħek. Tixettilha x'in qalt hekk. Żgħar, vera żgħar. Vera żgħar. Sa mhux għax ommi u missieri xi taf kif xi 6 footers. Imma vera, jda fajtek impressjoni. Ken Jordan, 6 meters. Jordan, għara Jordan, nafs Michael Jordan. Dina, la tikber x'tixtieq issir? X'aħ tal-bird life. Tal-bird life? Biex tkun tista' tiħuħseb l-environment u tipproteġi, hux vera. U noqgħod ninvestiga l-kamaleonte wkoll għalhekk nixtieq. Kemm huwa hekk affaxxinanti u kif jiċċaqlaq il-kamaleonte hux? Eh, kelli tnejn. Kellek tnejn? Isma', allura l-Father Christmas. Ma naħseb tajjeb ngħidulek Owen li kellna tnejn mhux in captivity tipo xorta kien liberu. Eh, ġolala. Mela, mela, mela mhux suppost għax illegali. Dak ma tistax iżommhom. Dina, il-Father Christmas, tikteb l-utra. Tibtu, ħajra xidi. Mhux tagħmel biha mbagħad wara li tikteb għall-ittra. Nitwaħiru l-Christmas tree u għek. U ġi għalija. Jinqalu l-ġili ċempillek. Message from Santa. U xie għamel, xie jgħidlek?
press number one, to see the reindeer. Mbaq press number two, Meta matan ċamplu lu dajjem bil-first message miskini kum. U dan jgħajdu li Santa Secret ma jidir xu għed. Ġviri jim probabli dak huwa xi ħadd li qed jirreġġ ta' bil-voċi ta' Santa. Hija taħseb. Għal dak huwa secret, Santa. Ma lek naħseb qatt ma kellmek jiena, għax inkella jien naraf minnu. Għalhekk. Il-voicemail, l-voċi tiegħek. Jien darba għaluli li jekk taraħ ma jiġix iktar. Akkenu għaluli ma nafx ma. Għalhekk jiġibu li miġiż uwek. Ma nafx ma. Aklu fejn xtaqt li poġġjomlok il-regali dis-sena? Tiegħi taħt il-Christmas tree ta' kamra tiegħi. U tal-mami u daddy xtaqtilhom ukoll jiena stess fuq il-Christmas tree ta' Xalott. Imma sejk ħajtħol fil-ħdej il-Christmas tree tal-kamra tiegħek, mhux sejk għajmek lilek billej. Le, salotti għad s-dejt umnija. Is-salot? Imma biex jitħol fil-kamra tijak, għaj għajmek li l-ek. Jo beħsibek ta' meċċi li l-mator oċ. Dak jajdu li magic. Lek, mela, lek. Kolin kissin kisa. Din, Leontine u Mario vera ħad għosli għadċettajtu l-istadina tijaj il-ġejt s-salta għamme. Mela, jtijir il-ġejt, no. Mela, sparisċa li. Għadit mela, jru. Grazzi għamna tal ġejt s-salta għamme għaj il-lejla. Għabel, għax il-mami il-birħ kella l-birdej. Tajb, najdu la happy birthday. Grazzi għafna. Isma, secret bejnietna. Din, jina għed. Kem għalli? 24? Nistax ma jgħallik il-birda. Le? Ma tistax tajli? Le. Hammur għal reklami. Il-kamera ma jridx jarafu. Għarajt, bħal ħajn lek xħan għamlu. Hammur għal waqfa sejra ta' reklami. Għanza għabel ma mmur għal reklami biex najdurkom grazzi tal-li ġejtu mi għajn diftit regali Zara għalikom fil-fat grazzi għal Valda Pastels. Għalikom għanna numru ta' prodotti Valda biex kun tistaw tużawhom fil-ġurnata kull-jum. Zgur li ħassibu għam utli għax tużaw ħafna l-vuċi. Kifuħol grazzi għal Redelmar għalikom għanna selezzjoni tal-li fija frott il-bahar. Zgur li ser tikkombinaw ma li tjeb prodotti u ser tikkombinaw ikla perfetta. Kifuħol ma xejn tjeb minn naqraħob sal-Malti fil-imkien ma' prodott Malti, grazzi għal vera li kom għanna numru ta' prodotti ma' mulin mill-laqwa ta' dan Malti. Kif ukoll, grazzi għal Ronald Buġeja, għal kom għanna Moonstone, ktib billi jismu Moonstone Triangolo Kriminali, għad minn dawk il-kodba bil-Malti li jek taqbad taqraħ, zgur ma taqafx. Isma, mor u waqfa zera ta' reklami biex waqt il-reklami din jgħid li kemm għal Leontine, x'issa ndur kurzita nil-taqgħu pa' hemmhekk.